Il-ġuri marbut mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u tal-avukat Carmel Kirkop kompla l-ħamis b'xhieda kruċjali dwar id-dgħajsa li ntużat biex titqiegħed il-bomba fatali. L-ewwel xut Ivan Formosa għalli hu kien li bih personalment id-dgħajsa bl-isem Maja lil George De Giorgio, wieħed mill-akkużati ewlenin. De Giorgio kien xtara d-dgħajsa fi frar tal-2017 għal 30,000 euro, ftit xhur qabel il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Il-ġuri issa daħal fi 13 il-jum tiegħu qed jisma' xhieda kontra l-aħwa Adrian u Roberta Juice, magħrufin bħala ta' Maksar, Jamie Vella u George De Giorgio, huma jinsabu akkużati b'involviment fil-qtil ta' Caruana Galizia u fl-assassinju separat tal-avukat Carmel Kirkop fl-2015. It-tieni xhud tal-ġurnata kien il-konsulent tal-proprjetà Peter Bartet li ta' dettalji dwar il-beħ ta' maħżen f'ħal Ormi li jinvolvi lil Carmel Kirkop, żewġ aħwa u individwi oħrajn fosthom Adriana Juice u Ryan Xkembri. Bartet spjega kif Kirkop wera interess immedjat fil-maħżen u li sieħbu Ray Xkembri kien involut fl-ewwel diskussjonijiet. Wara li l-ewwel ftehim falla minħabba kwistjonijiet tal-pjanar. Ftehim ieħor wassal biex il-maħżen imbieħ lill-kumpanija Aerom, proprjetà ta' Ryan Xkembri u oħrajn. Bartet xedt li Kirkop esprima dispjaċir li daħal f'dan id-deal, speċjalment wara li Ryan Xkembri li kien il-finanzjatur ewlieni eb f'daqqa waħda. Skont ix-xhud Adrian kien qallu li kellhom problema kbira, ma kinux jafu fejn kien Ryan. Bartet żied jgħid li minkejja kollox ma kellux esperjenzi negattivi ma' Adriana Juice u li dan dejjem kien trasparenti miegħu. Il-qorti samat ukoll lin-notar Malcolm Manjon li kkonferma li kien involut fi tranzizzjoni ta' 750,000 euro bejn il-kumpanija Aerom u Carmel Kirkop. Iċċara li s-somma kienet parti minn dikjarazzjoni bilaterali, iżda ma kellux informazzjoni oħra li lin mid-dokument. Il-każ se jkompli b'aktar xhieda ta' profiloli fil-jiem li ġejjin fosthom ex-Ministru, filwaqt li l-erba' akkużati kollha qed jiġħdu l-akkużi u qed jaffaċċjaw sentenza ta' għomor il-ħabs jekk jinstabu ħatja.